Il-ġimgħa l-oħra l-Partit Nazzjonalista bastqarrija lill-kmamar tal-aħbarijiet kollha dwar żjarat li għamel il-Kap Nazzjonalista Elix Borg fid-djar tal-anzjani. Fir-ritratti ma' din l-istqarrija Elix Borg jidher kif għandu jkun, jieħu bidejn il-ħaddiema u l-carers f'dawn id-djar. Fil-maġġoranza tagħhom dawn il-ħaddiema huma minn pajjiżi terzi. Imma wara li ntbagħtu dawn ir-ritratti mal-istqarrija spiċċaw sparixxew kien fis-servizz li ġabet il-Kamra tal-Aħbarijiet tal-Midja Nazzjonalista u anki sparixxew b'mod aktar qawwi fri li ġie ppubblikat fuq il-paġna tal-Kap Nazzjonalista fuq il-midja soċjali. Mentri fil-messaġġ tiegħu f'din iż-żjara l-Kap Nazzjonalista faħħar il-ħaddiema u l-professjonisti f'dawn id-djar tal-anzjani dawn ġew iċċensurati kompletament mill-filmati taż-żjara ta' Elix Borg. Dan meta jidher b'mod ċar li Borg f'din iż-żjara kien kuntent jieħu ritratti ma' dawn il-ħaddiema u jinteraġixxi magħhom. Imma dawk responsabbli mill-Midja Nazzjonalista għażlu li litteralment iħassru dawn il-filmati kollha u minflok juru li l-Kap Nazzjonalista jieħu biss bidejn l-anzjani u l-ħaddiema Maltin ta' dawn id-djar tal-anzjani.